Huwa ta' pjaċir għall-management tat-teatru Astra li mill-ġdid nilqgħu Maltin Awċin u Barranin għall-opra Carmen fit-teatru wara assenza ta' sentejn minħabba l-pandemija. Ftin ir-rokna se nagħtu ħarsa lil waħda mill-produzzjonijiet ewlenin tat-teatru Astra f'Għawdex, jiġifieri l-opra Carmen. Din hija l-ewwel darba li l-opra Carmen ser tittella fit-teatru Astra. Din l-opra hija opra traġika f'erba' atti. L-ewwel darba li saret din l-opra kien fit-teatru ġewwa Pariġi l-opera Komik fit-3 ta' Marzu 1875. L-opra ma ntlaqet xejn tajjeb mill-pubbliku Pariġin. It-timbra bħala vulgari u immorali. Minħabba l-fatt li jinnisa intwerew il-papu sigaretti, jiġġieldu u kif ukoll kien hemm it-tema ta' liberiżmu sesswali. Il-protagonista, Carmen, hija mara b'karattru sot. Iżda fl-istess ħin hija mara libera. Ridet hopp imma bla rabta. Kella arma speċjali, kella l-arma ta' seduzzjoni. Irnexxiela tisseduċi lil Don José li mbagħad dan sar ossessjonat fuqha. L-ossessjoni sfortunatament saret qejra li eventwalment spiċċat bil-mewt traġika ta' Carmen. Il-management tat-teatru hija biex ġib fost l-aħjar kantanti internazzjonali. Fil-wol prinċipali tal-Carmen insibu Lisani Anastasia. Fil-parti ta' Don José għandna l-tenur Uruguayan Carlo Ventre fil-waqt li fil-parti ta' Escamillo il-baritnu Serb Serban Vazil. It-teatru jara wkoll li jinkludi kantanti lokali. Għalhekk Mana se rikollna wkoll kantanti Maltin u Awċin fosthom Marvic Monreal, Nicola Said, Noel Gallia u Charles Buttigieg. Xi ħaġa li t-teatru Astra huwa kbur biha huwa l-aspett volontarju li jinsab f'dan it-teatru. Fejn insibu ħafna volontiera fl-aspetti tal-kor lokali, fis-sezzjoni tal-kostumi, fid-disin u s-setup tal-palk kif ukoll fil-marketing. Ir-rwol tiegħi f'din l-opra dak ta' Choir Mistress. Din hija t-tieni opra li qed nagħmel wara li fl-2019 kelli f'idejja l-parti korali ta' Trovatore. Din l-opra hija impenjattiva meta tikkumpara ma' opri oħra l-ewwel minħabba l-lingwa għaliex aħna l-opri mdorrin inkantawhom jew bit-Taljan jew bl-Ingliż fil-waqt li din hija bil-Franċiż. Kif ukoll li x-xogħol mużikali ta' biżem huwiex xogħol ħafif. Fosthom nista' nagħti eżempju il-kor ta' tfajliet waqt il-ġlieda għandek l-azzjoni, għandek il-kant maġġel, mużika sinkopata li rid jieħu l-ħajja fuq il-palk. Protagonisti importanti wkoll huwa l-kor ta' tfal li jannimaw ċertu xeni bil-parata militari tagħhom u jiddaħlu wkoll ftit leġġer f'din l-opra traġika. Il-kor ta' tfal huwa mmexxi minn Silvana Attart.